Raġel ta' 30 sena mill-Marsa baqa' jinżamm arrestat wara li tressaq il-qorti akkużat li seraq ħwajjeġ u arloġġi minn ħanut f'Ħalqormi. Quddiem il-qorti intqal kif l-akkużat ħareġ mill-ħabs ftit anqas minn xahar ilu fuq każ ieħor. Intqal li r-raġel li xogħlu huwa li jsuq il-karozzin inqabad minn ħaddiem tal-ħanut qed jipprova jisraq l-oġġetti. Fost l-oħrajn il-prosekuzzjoni xliet li r-raġel b'serq aggravat ta' oġġetti li ammontaw għal madwar 1500 euro li kellu fuq sikkina li kiser il-paċi pubblika u li huwa riċediv. L-akkużat wieġeb mhux ħati. Id-difiża fil-waqt li talbet għal-ħelsien mill-arrest qalet kif ir-raġel irid imatni lil-bintu ta' 5 snin u li għandu problemi ta' droga. Imħallef se jkun qed jiddeċiedi dwar talba ta' ħelsien mill-arrest għar-raġel li qed jaffaċċja proċeduri ta' estradizzjoni lejn l-Italja u hemmhekk jiġi mixli b'akkużi ta' traffikar ta' 10 kg droga. Quddiem l-imħallef Francesco De Pasquale, l-avukati difensuri qalu kif ir-raġel għandu jingħata ħelsien e kif qed jinkisrulu xi drittijiet. Fis-seduta l-avukat fl-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali m'oġġezzjonax għal din it-talba iżda saħaq kif diġà ġie miċħud il-ħelsien qabel. L-akkużat kien fetaħ ukoll każ kostituzzjonali fejn argumenta li jekk dan jintbagħat lura lejn l-Italja jkunu qed jinkisrulu drittijiet fundamentali tiegħu. Il-Qorti tal-Primawla Ċivili ordnat sabiex Raymond Zarb jiġi kumpensat 16,317 euro wara li ndarab waqt li kienet jiġbor iż-żejt mill-baħar fix-xatt tal-Birgu fl-2005. Zarb li kien ħaddiem ta' Industrial Project Services Limited għamel din il-biċċa xogħol li kienet mitluba mill-Ministeru għat-Turiżmu ta' dak iż-żmien. Il-qorti rat kif minħabba l-inċident Zarb sofra diżabilità permanenti u li kawża ta' dan kellu jsib xogħol ieħor paga baxxa. Intqal ukoll kif għalkemm Zarb kien liebes lilbies protettiv xorta ma kienx biżżejjed sabiex jevita dan l-inċident. L-imħallef qis bosta fatturi u talab il-kumpanija tikkumpensa għad-danni li sofra Zarb.